Qatt ta' kumpanije Maltin ġew frodati bejnietom madwar miljun euro minn kriminali barranin permezz ta' sistema ta' frodi magħrufa bħala CEO fraud. Dan il-fenomenu qed jieħu post il-kriminalità tradizzjonali marbuta ma' frodi bħall-użu ta' flus foloz. Mawa News l-ispetturi Von Farrugia mill-iskwadra ta' kontra l-frodi qalet li fl-aħħar tliet snin il-Pulizija Maltija rad żieda fir-rapporti li jagħmlu negozji u individwi b'rabta ma' dan it-tip ta' frodi li permezz tiegħu l-kriminali jeħbew wara identità ta' persun oħra sabiex jisirqu l-flus. L-ispettur żiedet tgħid li din is-sena hija l-aktar waħda li fija negozji ingidmu minn dan it-tip ta' frodi bl-ammont ta' flus li ntilfu mill-ekonomija Maltija u magħruf bwiet il-kriminali ilaħħaq iżjed minn miljun euro. Qed ikollna ħafna rapporti u r-rapporti dejjem qed jiżdiedu sfortunatament. Biss din is-sena il-detriment ta' li sofrew in-negozju wassal għal miljun euro. L-ispettur Farrugia tispjega li dan it-tip ta' frodi jista' jsir b'żewġ metodi fejn il-ħallil li jibdel l-identità tiegħu wara li jkun daħal u studja s-sistema tal-kumpanija. Personifika l-lila nifisa daqs li kieku kienet il-boss ta' dik il-kumpanija jew inkella CEO ta' dik il-kumpanija u hemmhekk tibgħat email lill-Financial Department fejn tagħti istruzzjonijiet iħallas invoice f'kont tal-bank partikolari. Il-kriminali jistgħu jagħmlu ta' birruhom ukoll li huma kumpaniji oħra li taħdem mill-qrib mal-kumpanija fil-mira li tiġi frodata. Fejn qed jitlobhom isma' għandek dan il-kont pendenti, inbidlu d-dettalji tal-bank, billum il-qudiem trid tibgħat il-pagament tiegħek fuq dawn id-dettalji tal-bank. Bekk il-flus jitlu fil-kont taċ-ċirku kriminali u jintilfu eluf ta' euro. L-ispettur Farrugia spjegat li tant l-emails li jintbatu minn fuqhom l-istruzzjonijiet ikunu simili għal dawk oriġinali li diffiċli ħafna tara fid-differenza mal-ewwel daqqatajn. supplies@malta.com l-email li jintuża, pereżempju supplies@malta.com.mt u kellha jkun bil-kontrak. Għalhekk appellat biex każ ta' emails bħal dawn fejn il-persuna tintalab tħallas xi kont jew pagament taraf tiċċekkja sew min ikun qed jibgħat l-istruzzjonijiet dan billi preferibilment issir telefonata fuq un-numru li huża s-soltu u mhux fuq dak imniżżel fl-email.